Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum eżies jaħbad il-102 mill-mewt, l-anniversarju mill-mewt ta' Carmine Grima, ix-xebba li semet il-vuċi tal-Madonna ta' Pino. Iju aħna wkoll hekk nitolbuha biex aħna wkoll nkunu nies li nisemgħu u niftħu qalbna għal dak li trid tgħidilna Omna Marija. Propju għalhekk ukoll sejrin nagħmlu il-quddiesa tal-Verġni Marija fit-tieġ ta' Kana. Dan biex nitolbu l-Omna Marija tbierek u tħares il-familji kollha tagħna. Partikolarment anke nitolbu għal dawk iż-żgħażagħ li qegħdin ilestu issa jibdew iż-żminijiet biex ngħidu hekk qisu tat-tiġijiet, hekk qegħdin iħejju ruhom biex jibdew ħajja familjari. U għalhekk ejjew impoġġuhom taħt il-ħarsa ta' Omna Marija. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Missier Qaddis, int fil-pjan tiegħek tal-għaġeb ridt li l-Verġni Marija ikollha sehem fil-misteri tas-salvazzjoni. Għamel li nagħtu widen għal kliem ta' Kristu u nagħmlu dak li fil-Vanġelu ibnek għallimna nagħmlu. U li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-littra ta' San Ġagbu Apostlu, ħuti, hemm xi ħadd fostkom imnikket ħalli dan jitlob. Hemm xi ħadd ferħan ħalli kanta s-salmi. Hemm xi ħadd marid fostkom ħalli dan isejjaħ il-Presbiteri tal-Knisja biex dawn jitolbu għalih u jidilkuh biż-żejt f'isem il-mulej. It-talba tal-fidi issalva lill-marid u l-mulej iqajmu u jekk ikun għamel xi dnubiet jinħafrulu. Stkarru wieħed lill-ieħor in-nuqqasijiet tagħkom u jitolbu għal xulxin biex hekk tfiequ. It-talba tal-bniedem ġust magħmula bil-ħerqa għandha qawwa kbira. Elija bniedem bħalna kien, meta talab bil-ħerqa biex ma tagħmilx ix-xita għal 3 snin u 6 xhur sħaħ ix-xita ma għamlietx fuq l-art. U meta raġa' talab, is-sema rat ix-xita u l-art għamlet il-frott. Ħuti, jekk xi ħadd minnkom jitbiegħed mis-sewwa u xi ħadd ieħor iġibu lura, dan għandu jkun jaf li min iressaq lura mit-trek il-ħażina il xi midneb jeħles ruħu mill-mewt u jostor kotra ta' dnubiet. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Lilek mulej insejjaħ fit-texenni, isma' leħni jiena u nsejjaħlek. Ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek, ikunu jdejja merfuqa l fuq bħal sagrifiċċju fil-għaxija. Ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Ked li mulej il-ġien fuq fommi, għamilli l-assa ma bibx oftejja. Imma lejk mulej Sidi jiena ndawwar għajnejja, fik nistken la tħallinix nintrema. Ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Alleluja, alleluja, alleluja.
infaħrek missier sejt is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien ġiebu quddiem Ġesu xi tfal ċkejknin biex iberikhom, iżda d-dixxipli tiegħu qabdu jgħajtu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom: ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi, iżommuhomx, għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna ta' Alla ma jilqaħħiex bħal tifel ċkejken ma jidħolx fija. Imbagħad ħaddanhom miegħu u qajjet idejh fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-mulej. Ir-risposta tagħna għall-kelma tal-mulej dalgħodu kienet propju din: ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Għaliex nużaw l-inċens anke fil-liturġiji tagħna? Għaliex l-inċens jitla' meta taħarqu barra li jixħet il-fwieħa, għaliex ħafna drabi dan ikun magħmul mill-ħxejjex, mill-wart, barra li ikun fuq jitla' il-fuq. F'kelma waħda qed ngħidulu ħajkun it-talb tiegħi ifuh bħal fwieħa u jitla' quddiemek u inti tilqgħu u inti tħaddnu miegħek. Hekk rajna dan il-ġest sabiħ ta' Ġesu li jaqbad jilqa' it-tfal u jgħidilna lili u lilek: jekk ma tilqgħux is-saltna ta' Alla bħal dawn it-tfal, m'intomx parti minna. Xi fisser nilqa' s-saltna ta' Alla bħal tfal? It-tfal kull ħaġa, kull rigal li tagħtihom jilqgħuh bil-ferħ. Il-mulej qed jitlob minna li aħna ma noqogħdux ħafna drabi nagħmlu l-kalkoli. Ħafna drabi aħna nħobbu nkejlu ma' Alla, kważi kważi naslu f'punt fejn lil Alla ngħidulu aħna x'għandu jagħmel bħalli kieku hu ma jafx jien x'għandi bżonn. Imma nintelqu f'idejh b'fiduċja. Infatti l-Vanġelu jispiċċa imbagħad ħaddanhom miegħu. Kemm hi sabiħa li aħna nemmnu verament li l-mulej huwa dejjem lest biex iħaddanna miegħu. Imma rridu nersqu qudiemu bħal tfal ċkejknin, bħal tfal żgħar, mhux mimlijin supervja, mimlijin preżentazzjoni, imma b'umiltà nitolbu l-imħabba tagħna fuq. Ħajkun mulej it-talb tagħna quddiemek. Anke l-ittra ta' San Ġagbu kemm hija xi ħaġa sabiħa, fejn San Ġagbu qed jitlob anke qed jgħid hemm il-morda sejħu lis-saċerdoti ħajjitlob fuqkom. Sejħu s-saċerdot ħatkun il-komunità, mhux sempliċement is-saċerdot waħdu, imma l-komunità tal-insara. Anke din il-quddiesa li qegħdin flimkien bħala komunità mhijiex it-talba tiegħi jew tiegħek li qiegħed fuq il-bank, imma hija t-talba tagħna kollha flimkien bħala ġisem mistiku ta' Kristu, magħquda mas-sagrifiċċju ta' Kristu. U hekk meta aħna naqdu it-talb tagħna flimkien u t-talba tiegħi ma tibqax talba individwali imma ssir talba komunitarja, allura it-talba tagħna ħatiġi milquwa u imħadna minn Alla l-Missier. Jeħuti jinrisqu it-talbit tagħna l-Alla l-Missier fisem mhux aħna li qegħdin hawn biss, imma anke fisem dawk kollha ħutna li qegħdin isegwuna,
jew inħossuna l-kol familja waħda maquda. Nitolbu għall-Knisja biex il-Mulej jkompli jberika b'għadd ta' vokazzjonijiet. Nitolbu. F'dawn il-ġranet illum u għada ġewwa Ruma il-Papa qed isejjaħ għall-ewwel darba il-jum ta' tfal. Huwa mistenni li se jkun hemm il-fuq minn 70,000 tifel u tifla f'dawn il-laqat ta' talb ta' ċelebrazzjonijiet fl-imkien. Ejjew nitolbu għat-tfal tagħna biex isibu min ħaddanhom miegħu. Tant tfal qed ibatu il-firdijiet fil-familji, il-gwerer, l-inġustizzji. Ejjew nitolbu biex dawn it-tfal isibu min iħaddanhom miegħu u jimlilhom il-qalbhom bil-paċi tal-Mulej. Nitolbu. Nitolbu għall-familji tagħna. Ħadd tkun omna Marija dik il kontinwament tfakkarna u tistedinna biex nibnu ħajjitna fuq il-kelma ta' bina. Ħajkomplu jidwu f'widnejna il-kelmiet li qalet il-qaddejja. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Nitolbu. Nitolbu għall-pellegrini li jiġu jżuru dan is-santwarju bħalma kienet Karni Grima li ta' kuljum kienet tħobb iżżur din in-naqra ta' kappella ċkejkna u li semmet il-vuċi ta' Omna Marija biex kull pellegrin bl-interċessjoni ta' Omna Marija hawnhekk f'dan is-santwarju jagħmel tassew esperjenza tal-ħniena u l-imħabba ta' Alla. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Ilqa' missier għaddejs dawn it-talbiet tagħna. Atina l-qawwa tiegħek, wixħet il-barka tiegħek fuq il-familji tagħna, fuq il-morda tagħna u dak kollha li jduru bihom biex hekk isibu il-paċi fik. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Dawn l-offerti li bil-ferħ kollu ta' qalbna ġibnielek Mulej, ibdilhom fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu Kristu ibnek li mitlub minn ommu b'sinjal tal-aġeb biddel l-ilma f'inbejt u hekk ħabbar minn qabel il-mument tal-passjoni glorjuża tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Xieraq li jinroddulek ħajr sewwa li nsebħuk missier Qaddis f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Glorjuża Marija. I kollha ħerqana Alla rajjes ta' Kana, titlob għalihom lil-bina u tgħid lill-qaddejja jagħmlu dak li hu jgħidilhom. Il-ġarar iħammru bl-inbit, jiferħu lill-mistednin u fil-mejda ta' dak it-tieġ
titħabbar il-mejda li Kristu ħejja kuljum għall-Knisja tiegħu. B'dan is-sinjal tal-għaġeb titħabbar il-miġja ta' żmien il-Messija, jixxandar minn qabel li se jsawwab l-Ispirtu tal-Qdusija u minn qabel jingħata meta se tkun is-sija li fija Kristu se jżejjen lilu nnifsu bid-dmija tal-passjoni tiegħu u fuq is-salib jagħti ħajtu bħala għarus tiegħu lill-Knisja. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sewwient Mulej inti rajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi.
la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija Esliem u l-għaqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda, ruħi tkun fej. Id-dem ta' Kristus.
Nitolbu. Issa li tqarbilna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' Ġesu nitolbuk mulej biex aħna nimxu fuq l-eżempju tal-Verġni mqaddsa Marija, ninaqdu bil-fidi ma' Kristu ibnek, naqsmu fil-ħtiġijiet kollha tal-Knisja tiegħek u bil-għaqda tal-qlub inħabbru minn qabel il-miġja tas-saltna tiegħek. Bi Kristu Siedna. Hekk il-messaġġ li l-Madonna ta' Pinu, messaġġ prinċipali li l-Madonna ta' Pinu tat lil Karni Grima kien propju biex ngħidu 3 avamarijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar qabel ma ġiet mollija fil-glorja tas-sema bir-Ruħ u bil-ġisem. Hekk ejjew ngħiduhom dawn it-3 avamarijiet, ejjew nagħlmuhom lit-tfal tagħna, ejjew ngħiduhom ta' kuljum fil-familji tagħna biex il-Madonna, is-Sultana tal-familja, tkompli tħares u tbierek il-kull familja. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tagħna Marija, o kemm jidoqlejju dak jismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija kelma